Bis-saħħa tar-ross fil-kontijiet tad-dawl, l-ilma u l-istabilità fil-prezz tal-petrol u l-gass, ir-rata tal-għoli tal-ħajja matul l-2014 kienet l-inqas waħda reġistrata fl-aħħar 30 sena. Dan jirriżulta minn analiżi tal-figuri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Fil-fatt ir-rata ta' din is-sena hija l-inqas rata ta' għoli tal-ħajja mill-1985. L-istatistika pubblikata nhar it-Tnejn li għadda turi li żieda fil-prezzijiet kienet ta' 0.3%. Din hija l-inqas rata ta' żidiet fil-prezzijiet ukoll minn mindu daħal il-mekkaniżmu tal-kola fl-1990 li fuqu tinħadem iż-żieda għall-għoli tal-ħajja. Dan ifisser li l-pis tal-inflazzjoni fuq bwiet in-nies naqas bi kważi 9 darbiet meta mqabbel mal-medja tal-għoli tal-ħajja fl-aħħar 5 snin. Frotti tnaqqis fl-inflazzjoni, il-familja medja Maltija spiċċat poter ta' akwist ferm ogħla u setet tonfoq aktar matul l-aħħar sena. Fil-fatt statistiċi oħra juru li żdied il-konsum privat u żdiedu d-depożiti fil-banek li jfisser li hawn iktar familji li rnexxielhom iġemmaw xi ħaġa. L-inflazzjoni ta' 0.3% hija ferm inqas mill-medja tal-inflazzjoni taħt l-aħħar gvern tal-Partit Nazzjonalista meta kienet ta' 2.6%. Dan ifisser li s-saħħa effettiva ta' tħul tal-familja tjiebet b'medja ta' €540 fis-sena jew iktar minn €10.40 fil-ġimgħa. Dawn ir-riżultati qed jiġu attribwiti għall-impatt pożittiv li kellhom il-miżuri tal-Gvern fil-qasam tal-enerġija. Fil-fatt skont l-istqarrija tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika sa wissu tikkalkula li f'dak li għandu x'jaqsam ma' prezzijiet tal-ilma, l-elettriku, gass u anke fuels oħra kien hemm tnaqqis ta' 0.63% fl-inflazzjoni.